tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejjew f'dan momenti narfu in-nuqqasijiet tagħna. Ħalli bekk inkunu nistgħu niftħu b'tal-qalbna l-preżenza qdisa tiegħu. Mulejja Alla tiegħi, jisobija b'qalbi kollha minnu bejti ta' ħajti kollha. Jisobija mulejja l-ġenna li tlift u għall-infern li tbaħt. Ma fuq kollox jisobija xirex li konfendejtek li inti kollok tieba u ħnina. Ħobbok mulejja, nħobbok fuq kollox. Illum il-qudiem bil-għajnuna qazza tiegħek. Ma nidnibx għantu għat-tiżjed u l-amur fej dari l-neb. Iżda naħrab dak kollu li dari u għani fit-nub. Iħenna li Alla li jista kollu xafrinna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja tal-ejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. U disa qegħdin nofruha għal-ġomizz. Nitol. U Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna nagħmlu qalbu nsejħulek missier. Saħħa fina l-ispiritu ta' wlied adottivi tiegħek. Biex jissuqilna niksbu il-wirt li inti wetna. Bibnek Ġesu Kristu żina li huwa Alla li miegħek jgħixu santa flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Noqgħdu lejha. Qarem il-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien, il-mulej għajjat f'widnejja bleħen qawwi u qal: Ersqu intom li se tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi rrieda f'idu. U ara, jersqu 6 irġiel min-naħa tal-bieb ta' fuq li jħares lejn tramuntana. Kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex ifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor liebes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kitba. Dawn l-irġiel marru u qagħdu ħdejn l-altar tal-bronż. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu l-meħtieġ għall-kitba fuq ġenbu u qallu: Għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalemm u għamel il-marka taw fuq xbin dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba l-żiżijiet kollha li saru fiha. U lill-oħrajn smajtu jgħidilhom: Għaddu warajh minn nofs il-belt u sawtu, tħossu għal ħadd u taħfru għal ħadd, xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed. Imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq xbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi u qalilhom: Ipprofonaw it-tempju, imlew il-btieħi tiegħi bil-maqtulin. Oħorġu, u huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qagħdet fuq il-kerubini. U l-kerubini fetħu ġwenħajhom, ħarġu u ntrefgħu mill-art quddiem għajnejja bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdej it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-vant bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom, min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejjaq ħajjin
li kontrajt taħtalla ta' Izrael ħdejn ixmara kebar u għaraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejja ħajjin kella 4 ċuħ u 4 ġmieraħ, b'sura ta' id ta' bniedem taħġwen ħajhom. U minn sorit wiċċhom kienu l-istessu ċuħ li kontrajt ħdejn ixmara kebar. Kull waħda minnhom kienet miexja il-qudiem. Il-kelma tal-mulej. U għala mismewiet u sebħ il-mulej flimkien. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għaldejjem flimkien. U għala mismewiet u sebħ il-mulej. Min tluħ ix-xemx tanżula ikun infaħħar isem il-mulej. U li fuq il-ġnus kollha l-mulej. U għala mismewiet u sebħ flimkien. Mismewiet u sebħ il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed flodi u li jħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art flimkien. Bil-wief għall-Evanġelju. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to Alla kien li ħabbib il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u witbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u miegħek wieħed jew tnejn oħra. Biex kull ma jingħad jissaħħa bil-kelma sa żewġ xhieda jew 3. Jekk imbagħad anqas minnu ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art tkun marbut fis-sema. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħenhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missier li hu fis-smawiet jagħtinilhom. Għax fejn 2 jew 3 jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej.
U Marija dal-għodu deċidiet li tisma' il-qudies. U kif ħarġet mill-qudiesa, intaqgħet ma' Pawla li kienet ukoll qiegħda tisma' il-qudies. U ħadu jitkellmu flimkien. Naħseb xi ftit fuq il-mask li tkellmu, imma dik ħalluha ftit fil-ġemp. U f'daqqa waħda jintaqgħu ma' Josephine li tkun għaddejja minn quddiem it-sultier. U qabdu diskussjoni bejniethom. Mari intaqgħet ma' Josephine u għaddiet Pawla. U Pawla qed tgħidilhom kif m'għandix ċans għal xejn laqqas biex tieħu sehem fil-qudies. U qaltilhom, imma kif jista' jkun imur il-ħadd il-qudies għax irid nieħu ħsieb il-żewġi. Żewġi li għandu bżonn ikun jieħdu ħsiebu. U Mari qaltilha, imma le mhux hekk. Il-qudiesa ma tistax ma tisma'ħiex il-ħadd. Dak huwa kmandament. Ma tistax tiskru. Trid iżommu. Imma Pawla baqgħet tinsisti u qaltilha Alla jħen u jifhem is-sitwazzjoni kif jista' jkun mela jista' jkun ilina għal xi nofsija inħalli il-żewġi waħdu. U Mari qaltilha bħalissa mhux waħdu qiegħed, qaltilha ma ħrabt ħarba biex immur nixtri xi ħaġa. Allura bħalma ħrabt ħarba biex tmur tixtri. Ma tistax il-ħadd taħrab ħarba u mbagħad inti m'intix qiegħda waħdek għandek il-ħutek. Ftehmu ftit bejnietkom dik in-nofsija forsi daqsxejn iktar biex tieħu sehem fil-qudies. U Pawla telmet. U Josephine daret fuq Mari u qaltilha, imma Mari, kemm titkellem hekk inti? Ma tiddejjaqx tiġġudika lin-nies. Mari qaltilha, niġġudika lin-nies. Tiġġudika għaliex qed tiftilhom għajnejhom. Tiġġudika għaliex qiegħed twiddeb. Tiġġudika għaliex qiegħed tħalli l-Vanġelu tal-lum tgħixu. Wieħed mid-nubiet li l-insara l-Kattoliċi ma jqerrux tafu x'inhu? Li kellek l-opportunità li twiddeb u ħallejt kollox għaddej. Kemm għandna responsabilità kbira quddiem Alla. Ġesu l-lum qed jgħidilna kif għandek twiddeb. U jagħtina il-proċess kollu. Inti taf li l-kuġin iżżewweġ ċivilment. Ma jaqbilx ma' twemmin tagħna. Qed imur kontra kmandamenti fosthom is-sitt kmandament. Għandek responsabilità li tiftaħlu għajnek. Jien tgħidli int. U jekk ma jirnexxilekx, ma tix tiqafhem. Titu xi ħadd ieħor miegħek, xi ħadd li jemmen, xi ħadd li jaf jispjega u tkellmuh. Jekk ma jridx jagħti każ, tiqaf xemm. Ġesu qed jgħidilna murejt il-Knisja, murejt il-komunità. U jekk jibqa' jwebbes rasu, tafu x'qal Ġesu ħanaqralkom eżatt.
Jekk imbagħad anqas minnkom ma jkun irid jisma' murejt il-Knisja, u jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma' żommu b'wieħed pagan u pubblikan, jiġifieri jrid jgħix hekk. Imma bil-konsegwenzi kollha. Ma tistax tibqa' tgħid li inti nisrani. Inti nqtajt mill-komunità b'deċiżjoni li ħadt int. Imma ma tistax tgħid li għandek saqajk waħda u tagħmel li trid u saqajk oħra qed hawn. Ma tistax. Hija ċara. Ġesu jkompli jitkellem ċar f'tal-Vanġelu. Tassew ngħidilkom, kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema. U kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Dil-karta dan il-Vanġelu illum ma rridux nisimgħuh. Illum preferejna dil-karta namlula u tfajnija fil-ġeb. Imma qiegħda. U għalhekk insilna fil-baħar. U għalhekk kulħadd jagħmel li jrid u minn għalih qed jgħix tajjeb. Widdeb. Hemm mod kif għandek twiddeb b'ħafna mħabba. Imma l-verità tittejda. Tittejda. Ejjew nħallu dal-Vanġelu itina dik il-qawwa. Li fejn il-mulej jurina mhux speċjali f'dawk li huma viċin tagħna. Għandi responsabilità nitkellem. Għax illum ġejna f'sitwazzjoni kulħadd jagħmel li jrid. Imma intu jien m'għandix il-libertà nitkellem u nesprimi dak li qal Ġesu. U jippruvaw joħonquna. Ġesu mhux hekk. Ġesu tana l-qawwa biex inwitbu. X'ferħ tħoss li inti tintaqa' ma' saħat u tiftaħlu għajnejh u twitbu. U dan iħalli l-kelma tiegħek tmislu qalbu u jbiddel ħajtu. X'ferħ. Hekk iridu nħossu ġewwa fina. Ejjew narfu li waħda mir-responsabiltajiet li għandna hija li twiddeb, li tiftaħ għajnejh, li tgħid il-verità, li tagħti l-ħajja lil kien min qiegħed miexi fit-triq li tagħti għan-nisla. U Ġesu għallinna fejn 2 jew 3 jkunu miġbura f'ismi.
jena nkun f'nafsu. U l-missier jisma' tal-takom. F'dal-momenti nitlobkom. Aħsbu fuq persuna li għandkom bżonn twidbuha. Itlob għaliha. Itlob biex il-mulejja tik il-kuraġġ. Ħalli tkun tista' twiddiba b'ħafna maħabba. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ngħaddu għall-offertorju. I am the word that spoke and light was made. I am the seed that died to be reborn. I am the bread that comes from heaven above. I am the wine that fills your cup with joy. Birek int mulejla tolħon inkollu. Għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-għandu xogħol il-bniedem li minnu ssir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal-tiegħek. Imbirek int mulejla tolħon inkollu. Għax fi tjubitek tajtna l-imbid li qegħdin nofrulek. Frott tal-tilja u xogħol il-bniedem li minnu ssir għalina ix-xogħol tal-ruħ. Birek Alla għal-tiegħek. Il-qana mulejja Alla tagħna. Li uniet ma' qudiemek u għamel ikun joġbod da' sakrifiċċju jisejri nofrulek. Naddafni mulej mirżuniti u d-nub tiegħi naħjeli. It-tolbuħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jistgħu kollox. Ħares biss li mulej lejn il-Knisja tiegħek. Ilqa l-offerti li qiegħda tagħmilek. Għax kont int fin-għnejna tiegħek li tal-grazzja li toffrihomlok. U bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna l-fuq. Nisuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq ta' sew mulej Missil Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħaj bibnek il-Aziż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Jien battunna bħala s-Salvatur u feddej. Mamul bniedem l-Ispiritu Sant mwiled Marija Verġni. U għatem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħodna mill-lebit tal-mewt u jruħina u jagħtina il-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli mal-qaddisin infaħruk u ngħidulek Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċti ismawitu l-għadmija bil-glorja tiegħek u sanna flori ta' smawit mbirek minn ġej fissa minn mulej u sanna flori ta' smawit. Ejja mulej Ġesu. Inti taf kemm għandna bżonnok f'din il-quddies. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull imtusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispiritu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġism u tem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mirrajja ibati. Ħal-ħobs. Ratti l-ħajr. Qasam. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. Kulu wkoll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċ. Reġarat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu. U jxorbu mill-alkoħol. Għax dan huwa l-kalċi ta' temmi. Tal-bagħti ġdid li jibqal dejjem. Id-dem jixxeret għalikom u għal-ħafna. Għal-maħfra ta' tnabiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Sireten, jiena nofrilek il-ġism, id-dem, ir-ruħ, id-divinità ta' jibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Tbati għal-numita għal dawk ta' dinja kollha.
Fġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Għandelaġġ għall-irwieq ta' tinekon. Tħalli l-ebda qatra ta' demmek tinxteret għal xejn. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Unħabru mew tiegħek mulej inxandu bil-feħel qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u qawmin ta' Sidna Ġesu Krist. Nofrulek mulej il-ħobbs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Rodulek ħajta li joġbok tilqana qudiemek biex naqduk. ċikontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed li jenna li naħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Krist. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha. U taqaf fil-mħabba flimkien mal-Papa Franċisku. Mala ġisqof ta' Charles, sqof Joseph li qed jgħin, saċerdot mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Verġni Mazza, aw ma' l-Awwamna, ma' San Giuseppe, ma' San Paolo Messina, ma' l-qaddisin protetturi kollha tagħna li jgħixu l-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk Ġesu Krist, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal-dejjem ta' dejjem. U flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess, it-talba tal-Missierna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, kun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum affrinna n-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina la daħanix fi tiġrib iżda ħlisna med-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull teni. Għatina fit-tjieba u ninatijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw il-għena u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha li tgħixu salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf tal-la it-tneħid nubiet ta' dinja ħena lina. Ħaruf tal-la it-tneħid nubiet ta' dinja ħena lina. Ħaruf tal-la it-tneħid nubiet ta' dinja għatina paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx ta' kundanna lija, iżda feħnija tiegħek tkun għalija l-ħansin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla, danu għadak li neħidnu bejt ta' dinja. Mulej ma jistolix tuħad il-saf tijaj, iżdejt kelma wada u ruħi tkun fejn. Ġesu ta' Kristu ħajson għal-ħajja ta' dija. Amen.
għal dawk li qegħdin isegwuna u jixtiequ jagħmlu tqarbina tax-xewqa. Issa hu l-mument. Daw jafdaw fik ma lejn Ġesu jħobbuk u jixtiequk. Iftħu qalbkom għalih. Ilqgħu. Ossuh. Amen.
Ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu iskini, ilma tal-kustat ta' Kristu għassilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, u Ġesu ħalini ismani, fil-pjagi tiegħek ħabini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, is-sija ta' mewti sejjaħni, ċewaħdanek il-qani, biex mal-anġlu għaddisin tiegħek nfarek għal dejjem ta' dejjem. Jiena mitneb bniedem, nġeddet fidejk jom immakolata. Il-wedid tal-mamudija tiegħi jiena nixħat il-Satana. Niddeċidi li nimxi wara Ġesu Kristu ktar meqrib minn qabel. Marija, jiena natik qalbi. Jekk jogħġbok qabbada bin-nar tal-imħabba għal Ġesu. Għamilha dejjem iktar attenta għall-ġbilijan għall-imħabba u għall-irwieħ. Żomm il-qalb tiegħi fil-qalb safja tiegħek biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesu lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija, jiena nafda kompletament li l-nifsi lilek ġismi ruħi l-ġid tiegħi kemm interjuri f'ukoll esterjuri u anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħi. Jekk jogħġbok, għamili jiena b'dak li jienu dak li għandi, kun dejjem noġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulat li għandi nagħtihek strument f'idejk biex kun nista' nagħti l-akbar glorja għall-Alla. Jekk naqa', ħudni lura Ġesu. Aħsilni fid-demm u l-ilma li joħolġu mill-kustat ta' Ġesu. Ejni biex qatt ma naqta' qalbi mill-għajn tal-ħnina u l-imħabba tiegħek. Flimkien miegħek u immakulata. Int li dejjem tagħmel rida tal-Alla. Jien ingħaqad miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu, kif offri nifsu fl-Ispiritu lill-Alla l-Missier għal-ħajja tad-dinja. Amen. San Mikil Arkanġlu, dħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna. Nitolbuk mulej biex jitqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek, is-salvana u t-twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Imbierku l-mulej roddu ħajr l-Alla. Flimkien, momenti oħra nagħtu bidu għall-adorazzjoni bit-talba ta' Rożarju mo speċjali f'dawn il-jiem bħala preparazzjoni għas-solennità tal-festa ta' Santa Marija.
O Ġesu Ewkaristija, kun inti l-fer u lena ta' ħajti kollha. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missija li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu bnu wieħed Sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Sant, twilet Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel l-limbu mat-tielet jum għam imbelewiet, tela fis-smawiet qiegħed in-naħa tal-yemin tal-Missija li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu fi Knisja Mqaddsa Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-nobiet, fil-qawma mill-nwiet, fil-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna ħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti omna, għalik jisma' tal-tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jafrinna d-nobietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għajnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għam imbelewiet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina inti omna, għalik jisma' tal-tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jafrinna d-nobietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għajnina tiegħek.
Konsidraw li kontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu tal-assema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli tritent kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma tal-btana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi ħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, dħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk din l-ard. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija,
bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna n-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja ta' Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Unbirak il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw li nkontemplaw il-ħames misterju tal-Glorja. Meta Sidna Marija kienet inkoronata trinam qazza fuq il-kori kollha tal-Anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi sart nadek, ikun li trident kif is-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier l-Iben l-Ispiritu Santu. Marija Santissima, orina l-intomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Slima lik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik li kien għajdu għalli xaħna turufnati u li teva, li l-ek it-tnidu ħana nibku nolf, f'dana u it-tadmuħ, ejja mela-avukata tagħna daw l-nina dawk lajnejn tiegħek ta' ħnina, orina wara dana turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o bija, o ħelwa, o Verġna Marija,
Tlobalina qadisa u Malla skont il-fema bżonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek titi saltnatek, ikun li tritient kif is-semejda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria li Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistru fis-slim. San Ġuzeb tal-Bsafi. Veġni qabel it-twelid. Slim għalik Marija bi grazzja li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Veġni fit-twelid. Slim għalik Marija bi grazzja li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria li Missir li ben u l-Spiritu Santu. Veġni fit-twelid. Slim għalik Marija bi grazzja li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Veġni wara twelid. Slim għalik Marija bi grazzja li għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria li Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria li Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria li Missir u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinita qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Ta' Kristu. Il-Knisja. Tal-Grazzja Talla. L-iżjed safja. L-iżjed nadifa. Muxebba. Bla teba. Li tistħoq l-imħabba. Tal-aġel. Tal-parir it-tajjeb. Ta' min ħalaqna. Ta' min salvana. Xebba kollok għaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta Malla. Mera tal-mtusija. Tron tal-irf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispiritu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tjieba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka tar-rab tal-ġdida. Bib tas-sema. Kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midinbin. Farax tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġel. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Sultana mtella s-sema. Sultana tal-Rosarju mqaddis.
Sultana tal-familja, Sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nitolbu u Alla, int li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina li tolbuk lilna li nistqarruha u manna li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristus ilna. Amen. Nitolb. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġel ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repnetilna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-sajta għal dejjem ta' dejjem. Inti waħdek għaddis lilek nadmura għaddis inti Flimkien ikun imbierek Alla, bierek li semem għaddes tiegħu, bierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, bierek li sem ta' Ġesu, bierek għal-qalb imqazza tiegħu, bierek id-dem għażiż tiegħu, bierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, bierek l-Ispiritu Santu Paraglitu, bierka kbira Alla Marija Santissima, bierka l-imqazza Immakolatu Konċizzjoni tagħha, bierek id-lok l-Jus tagħha fis-sema, bierek li sem ta' Marija Verġni Umm, bierek San Ġusepp Barros Kastismu tagħha, bierek Alla fl-anġlu qaddisin kollha tiegħu. Faħru mulejn tom ġnus kollha, għax bira jitjubitu magħna, glorja l-Missier li ben l-Ispiritu Santu. Ningrazzjawkom għal tal-momenti ta' talb li għamilna fl-imkien. U l-muri jiberikkom fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Nintaqgħu għada fis-seba ta' filgħaxija.